Tnediet rotta permanenti li se tejjeb b'mod sinifikanti s-servizz għall-istudenti universitarji Awċin li vjaġġaw lejn il-kampus tal-Università ta' Malta. Permezz ta' dan il-Gvern se jkun qed jinvesti aktar minn 210,000 euro fis-sena biex jipprovdi s-servizz. Din l-inizjattiva daħlet fis-seħħ wara diskussjonijiet estensivi mal-Grupp Universitarju Awċi, il-GUG, fuq il-bżonn li jiġu indirizzati l-isfidi ta' trasport li jiffaċċjaw l-istudenti Awċin. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia u mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri. Ġi spjegat li mid-diskussjonijiet mal-GUG ħarġu diversi fatturi li kienu qed jaffettwaw l-għażliet ta' trasport eżistenti. Għaldaqstant qed tiġi mnedija din ir-rotta diretta bejn iċ-Ċirkewwa u l-Università ta' Malta li se tutilizza bypasses bħal dawk tal-Melliħa u San Pawl il-Baħar b'żewġ waqfiet biss tul it-triq li se jiggarantixxu l-aktar servizz veloċi possibbli. B'reazzjoni għal din l-aħbar, il-President tal-GUG, Christine Sultana, laqet id-deċiżjoni tal-Gvern filwaqt li notat il-konsultazzjoni li kien hemm bejniethom fl-aħħar xhur. Ninsabu grati ħafna li arġajna introduġejna l-Extra 100 on a daily basis u mhux meta ma jaħdimx il-fast fare biss. Inna naħdmu ħafna biex dan il-pjan iseħħ flimkien mal-Malta Public Transport kif ukoll ma' Ministerja għal-Għawdex u tat Transport. Imma wasalna fejn xtaqna u I'm hoping li dan is-servizz jibda jintuża ħafna iktar mill-istudenti Awċin u hawnhekk nappella ħafna l-istudenti Awċin jużaw iktar dan is-servizzi li ħdimna ħafna għalihom. Il-Ministru għal-Għawdex qal kif din l-inizjattiva tirrifletti l-impenn tal-Gvern biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tiegħu b'mod partikolari studenti Awċin li jistudjaw f'Malta. Propju wkoll noffru aktar opportunitajiet ta' konnettività aħjar għall-istudenti Awċin li propju jaqsmu ta' kuljum lejn il-Gżira ta' Malta sabiex jattendu wkoll ġewwa l-Università u istituzzjonijiet oħrajn edukattivi. Għaldaqstant ser inkomplu bil-ħidma tagħna sabiex nagħmlu l-ħajja aktar faċli għall-istudent Awċi propju wkoll li jaqsam lejn Malta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Aron Farrugia tenna l-impenn tal-Gvern biex ikompli inċentiva u jħajjar aktar nies jagħmlu użu minn mezzi alternattivi ta' trasport u spjega kif permezz ta' din ir-rotta se jkunu qed jitnaqsu numru sinifikanti ta' karozzi mit-toroq għax l-istudenti ġew offruti alternattiva prattika u li tagħmel sens. Mhux biss ħajkun faċilità bl-investiment li għamel il-Gvern ta' fast ferry, imma wkoll jikkomplementa dan il-ferry li huwa konvenzjonali li huwa tradizzjonali. Ġifieri jiġu bil-Go Channel, jinżlu ċirkewwa u miċ-ċirkewwa issa jkollhom l-Extra 100 tinsab warajna li twassalhom direttament fil-kampus tal-Imsida. U qal ukoll kif ism li ġej il-Gvern se jkompli jħabbar inizjattivi li jikkumplementaw mhux biss l-investiment li tħabbar ftit ilu fiż-żieda fil-flotta tal-karozzi tal-linja, iżda anke investimenti infrastrutturali li se jkunu qed isostnu u jorbtu mal-viżjoni favur aktar mezzi alternattivi ta' trasport. Il-ħinijiet u r-rotta se jkunu disponibbli fuq is-sit ta' Malta Public Transport.